L-Awditur Ġenerali, is-Sur Charles Degwara, qal li jinsab sodisfatt bl-inizjattivi li ħall-Gvern biex jiġu implementati r-rakkomandazzjonijiet li jagħmel l-uffiċċju tiegħu fir-rapport annwali. Skont l-aħħar rapport tal-Gvern, 90% ta' rakkomandazzjonijiet li sarulu ġew implementati. Fit-tmiem konferenza konġunta mtella bejn l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u l-Qorti Ewropea tal-Awdituri, is-Sur Degwara tkellem dwar l-awtonomija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u l-ħidma li qed issir mill-Gvern biex ir-rakkomandazzjonijiet jiġu implementati. Sentejn ilu l-Uffiċċju tal-Principal Permanent Secretary Sur Marjo Tajjar ħareġ din il-pubblikazzjoni ġdida fejn ġew evalwati r-rakkomandazzjonijiet tagħna fil-qasam ta' Financial and Compliance u ta' trendi kon dettajjat kemm ġew implementati. Aħna kuntenti b'dawn it-tip ta' inizjattivi. L-Awditur Ġenerali jfakkar li x-xogħol ta' dan l-uffiċċju huwa li jżomm lill-Gvern u lill-istituzzjonijiet pubbliċi kontabbli ta' dak li jsir biex jiġi assigurat li l-flus li l-poplu jħallas f'taxxi jintefqu kif suppost. Degwara spjega kif anke fejn il-Gvern iħoss li hemm punti li ma jaqbilx magħhom, xorta waħda tingħata spjega lill-uffiċċju għaliex il-Gvern jew l-entità pubblika imxiet b'dak il-mod. U għannotaw wkoll li l-aktar rakkomandazzjonijiet li nataw Widen għalihom huma dawk dwar is-setturi tas-saħħa u tal-edukazzjoni. L-ammonti ta' finanzi huma mogħtija żewġ setturi tas-saħħa u tal-edukazzjoni, ħafna mill-audits tagħna ikunu ffukati fuq daw iż-żewġ oqsma importanti għaċ-ċittadini. U nista' ngħid f'daw iż-żewġ oqsma kemm fis-saħħa, imma mhux biss, imma kemm fis-saħħa u kemm fl-edukazzjoni ġew imwettqa ħafna mir-rakkomandazzjonijiet tagħna. Waqt li qal li jħossu sodisfatt għat-tibdil li sar, saħaq li jixtieq li dan l-eżerċizzju jibqa' jsir b'mod regolari u dwar kull verifika li ssir biex jiġi assigurat li t-taxxi taċ-ċittadini jintefqu bl-aqwa mod possibbli. L-Awditur, il-membru Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri, tkellem dwar il-ħidma tiegħu f'din l-istituzzjoni tant importanti Ewropea. Ħafna jaħsbu li aħna għandna xi rabtiet mal-gvernijiet tal-Istati membri. Aħna qegħdin il-fuq mill-politika, jekk ikun hemm ċirkostanzi li aħna mħabba fihom, ikollna bżonn ningaġġaw jinnna fissir investigazzjoni dwar użu u miżjuż ta' fondi Ewropej. Għalkemm jidħlu istituzzjonijiet oħrajn fin-nofs, kollox irid jgħaddi tru us u tru l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur. Allura għandna relazzjoni mill-aqwa, naħdmu ħafna flimkien mingħajr ma nxelfu l-indipendenza ta' xulxin. L-Awditur qal li relazzjoni bejn il-Qorti Ewropea tal-Awdituri u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika hija waħda pożittiva u qed jaħdmu ħafna flimkien bla ma jxelfu l-indipendenza ta' xulxin.